Imma kom erġajna għat-tieni parti ta' dan il-programm fejn se nibdu ħarira s-suġġett, però se nibqgħu ġifieri more or less mixin fuq l-istess linji. Il-lejla kellna suppost jiġi rappreżentant tal-Partit Nazzjonalista, però informa lil sieħ bil-levan satejn qabel il-programm illi ma jħoss li jista' jattendi għal raġunijiet ta' fejn jaħdem. Iktar tard jispjegalkom forsi Ivan x'ġara x'ma ġarax. Ħal ispjega s-suġġett. Mela, propja ftit ġranet ilu kellu jiġi rappreżentant mill-Parlament, rappreżentant tal-Partit Nazzjonista mill-Parlament. Għal xi raġuni tal-persuna jiddeċida war li rini id-dokumenti u kollox jiddeċida li ma jiġix, però għal naħebatu li xi ħadd ieħor minn floku, tal-persuna inti ġi semmejt satej, jiena ngħidlek inqas minn sija ilu għal raġunijiet li għalinna għax peress li hu jaħdem ma' dan id-dipartiment li ħareġ ta' tender u għandu kondizzjoni li ma jistax jitkellem fuq dan is-suġġett. Naħseb li se taqal innaqbel, ma jimportax, imma allura ħassu skomdu lider fuq dan is-suġġett. Aħna waħda mill-affarijiet li semmejna fil-bidu qed nisma' medet u mbeżża, waħda mill-affarijiet li aħna nħossu li hija tibta li inti teddet lil xi ħadd tuqgħod tgħid l-isma ma tistax titkellem fuq dan is-suġġett, ma tistax titkellem fuq politika, ma tistax issa il-qudiem nitlu fuq dawk l-affarijiet ukoll. Il-Partit Laburista reġgħu għal dar oħra ma bagħtu lil ħadd wara li kelli aċċertament kważi sal-biraħ lura li se jibgħatu lil xi ħadd hawnhekk u ma smajtx minn għandhom. Imma il-partit li forma ruħu ftit tal-ġranet ilu aċċetta li jibgħat delegat u ma għandna lis-Sur Norman Scicluna propju mill-Patrijotti Maltin. Grazzi, Tony. Jiena l-ewwel ma nixtieq ngħid illi fil-fatt teddid mhux biss meta wieħed forsi jagħmel teddid verbali, għax li wieħed pereżempju jiddeċiedi f'programm bħal dan u ma jattendix, hija teddida wkoll. Hija teddida wkoll għaliex għax wieħed qed jiċħad id-dritt tat-telespettaturi illi jkunu jafu l-verità. U diġrat il-lejla f'dal program kif nafu iż-żewġ partiti u kif ġejt informat anki kandidat indipendenti ma attendix. Kif ġara fil-lonċ anki tal-partit tagħna li il-medja kważi bojkottja. Dik għassa id-draħħa, id-drawa, aħna ilhom sentej. Imma dawn ma kollha forma ta' teddid. Jiġifieri li wieħed jiġi medet aħna nafu. U nafu sew. Għaliex għax aħna bħala moviment li fil-bidu konna qadassa formajna dan il-partit politiku, il-membri tagħna jafu sew. Kull fejna fina, kull event li aħna nagħmlu u nitkellmu man-nies, ma niġix nibżax għax nitlef xogħli, għax jien soldat, għax jien pulizija, għax jien naħdem mal-gvern, għax ibni jaħdem mal-gvern, mhux jien jerġa' jew għax binti jew għax jaħdmu mal-istazzjon. Ħalla fekkiti sekonda. Semmejt pulizija, semmejt nies fl-armi, semmejt l-affarijiet kollha. Dawn huma nies li anke weħsibna l-quddiem nitkellmu fuqhom ukoll. Qed iqumu bħall-medna, qed iqumu u lest jitkellmu. Mela ejja dan huwa program tagħkom biex intom tembarra li tħossukom medda. Mbeżża tkellmu. Fil-fatt biex inżid u mali għal Norman, ħanibda daqsxej sentenza antipatika, alla ħares ikunu jafu li qed ngħidilkom jien għax għandi t-tifla taħdem mal-gvern, propju dolodu, għadu kemm għalieli persuna għaddej minn quddiem il-workshop tiegħi. Kuljum. Issa ara li ma semminix ta' għax nista' nipprepara xi vendikazzjoni. Dawna klim li nisma' kuljum ta' hemm barra minnkom li jgħidhom li ġifieri tafu minn intom. Dawna niltaqa' magħhom kuljum jien. Imbagħad hawn minn taħt. Minn tant sofra
ma żewġ partiti, mhux ma dal-partit tagħna għandna fil-gvern biss, li ma baqax importa minn xejn. Illi se jaqla fuq rasu jew li se jitla fix-xogħol. Jew li jew si se jgħidduh, jiġifieri jifqu bil-karozza u jgħidduk, teknikament jiġifieri kif qed ngħidha, jifqu bil-karozza u jgħidduk għaddejt minnha jien stess. Dawn mhux dal-gvern ta' biss jagħmilhom. Jiena nista' ċertakom għax lili kienu propju n-nazzjonalisti. Illi jafu li nkont partitarju nazzjonista li għamlu li vendikazzjoni, għamlu vendikazzjoni minni. Raw li qatt ma nieħu imqar kariga li ġo Malta kelli hemm biss il-kwalifiki għalija din il-kariga u raw kif għamlu qalu li dik il-kariga ma kienx se tibqa' bħala sejħa. Qalu li dak kien ġob li se jkun sponsorizzat mill-Unjoni Ewropea, kienu jafu s-sentimenti għaj lejn l-Unjoni Ewropea, u li issa Brussels kien waqaf dan l-sponsoring. U kelli mmur jien Kastilja, niġri ġimgħa wara ġimgħa, nindaga x'ġara s-sibħitan ħadd ma jaf xejn donnu, u wara ta' parsi li ħadd ma sema xejn, persuna li jirrispettani u li jiġi xi ħaġa mill-familja tiegħi, sabni u qal li jisma' Tonju taf x'ġara illi daka kif raw li int li lek biss jistgħu jtuħ dak ix-xogħol, qabdu neħħew kollox, ma kien vera xejn li neħħew l-sponsoring. Għalu hekk għax li jgħidu hekk imma somm taddim għal oħrajn. Mhux darba biss li l-familja tiegħi il-Partit Nazzjonalista ipprova jsallabna minn fuq li dejjem sab li konna partitarji tiegħu aħna ġifieri. U mhux qed ngħid jiġifieri jtina xi pjaċiri ta' qed jiena dak li kien ħaqna, li kien ħaqna lanqas kien qed jgħidulna l-Partit Nazzjonalista qisu jivvendika minnha stess għax konna ngħinuh fil-programm elettorali bil-flus il-familja tiegħi ġifieri qed ngħidu hekk mingħajr biża' ta' xejn. U dak li qed tgħid inti ton, dak li qed inti nisimgħu. Nek mhux kuljum kwa. Inti għaddejt, inti għaddejt kuħat. Ma mhux aħna biss, hemm nies hemm barra, laboristi. Min tara dell-informazzjoni, laborist huwa. Min tara l-informazzjoni għal-ġimgħa d-dieħla, laboristi huma. U ta' wara laboristi huma. Mela hemm laboristi li iva qed iħossuhom qed jaqilgħu fuq rashom, hemm nazzjonalisti li jħossuhom. Ġifiera labbuż. Mhux tissa biss labbuż li inti jekk inti m'intix magħna inti ħadd issawwad, ħadd iġi medded, ilu għaddej 20 ta' snin sħaħ. U jeħtieġ li darba l dejjem nibdew in-nies li huma msawtin. Xi kultant nippretendi law in-nies jaħsbuna. Isna xi messija ġejn is-sema. Isma għandu l-problema solvijieli insewa. Jiena u siepi u norm. M'aħniex kapaċi insolvu l-problemi tiegħek minn hawnhekk minn issa fil-Parlament mod ieħor. Imma hawn ġew issa imma jekk inti għandek problema titkun int stess li tqum u tgħid jiena x'bajt u ħaniġġiet u naf li ħan issawwad imma fl-aħħar ħanirbaħ għax dan huwa bullying u l-bullies issa aħna drajnihom. Bullies jgħidu jwes u ċed jisħu sidrom u jagħmlu imma mbagħad meta jiġu għal ġlied ta' vera jibżgħu jiġġieldu għalhekk mhumiex hawn ma' din il-mejda għax kieku qegħdin ma' din il-mejda ikollhom jirrispondu għal dawn l-affarijiet li qed nuru hawnhekk għax dawn l-affarijiet toħdu wix for granted li din hija normali, dawn l-affarijiet mhumiex normali barra minn Malta dawn l-affarijiet ma jsirux, mela f'Malta jistgħu wkoll ma jsirux. Imma biex ma jsirux titqum int minn fuq dak is-siġġu tgħid jiena x'bajt jiena nibda niġġieled għad-drittijiet tiegħi. Aħna omna ejja ġġieled intu wkoll. Jiena Ivan, jiena ħoss li l-mod kif aħna trattati ġodan dan il-pajjiż, il-mod kif il-partiti l-kbar, iż-żewġ partiti għandhom kważi dan id-dritt divin tajjeb li daw irdu jkunu hemmhekk huma biss u ħadd l-ebda partit, l-ebda kandidat ma jista' jeddidhom, hija li hija arroganza, arroganza assoluta illi hija kemm hija kilba li wieħed tantu arrogan, tantu kbir li hu biss kapaċi jmexxi. U da stant ieħor hija insult tal-intelligenza tal-individwu. Ħalma kien dan il-każ li inti semmejt fil-ftuħ. Illi huwa proprju insult, illi inti qed tgħid illi dak kien f'kaxxa u ma kienx f'kaxxa u programm ta' ma nafx kemm il-miljun. Imma apparti l-fatti jiena nixtieq nirrejżja Ivan hija l-accountability. Min hu accountable għal dan l-affarijiet kollha? Min hu accountable għal programm ta' 30 miljun illi ma ħadimx? Ħaddtir xi ras fuq dan il-każ. Min hu accountable għal jekk dan il-programm ħadem u t-tender fil-verità l-attachment ma kienx hemm. U daħal minn taħ, minn sa jkun accountable għal-jobb dal-affarijiet? Nistgħu aħna nibqgħu f'dan il-pajjiż
u jiġru daw l-affarijiet kollha u kif appena xi ħadd jażżarda jolli leħnu, allura nedduh. Mela, jien li taħli darsitni fil-istorja kollha li semmejna, hija ħaġa waħda biss. Li għax l-avukat tiegħi qal le tal-programm ma jaħdimx, mela dak il-bord qatt fuq il-kelma tiegħi. Mingħajr ħadd ma verifika. Inti m'intix tekniku. Li m'intix avukat, imma jiena battut fajtek. Imma ħalli forsi għaliex jiena avukat il-bord iktar jisma l-avukat għax forsi ċertu avukat u mhux ieħor. Mill-enġiniera. Daw l-affarijiet, għalhekk u l-iktar ħaġa li wkoll, ma dik l-iktar ħaġa li darsitni, tieni ħaġa li dal-persuna toni li rebħu dat-tender mod kif suppost, ma klin meta saqsew ħad-dokumenti tagħha kollox kif suppost. Illum il-ġurnati jiena ħan iċ-challenġjhom fuq dal-biċċa xogħol. Lest niġġilhom noħroġ il-karti kollha fil-pubbliku bħalma qed jagħmel. Jiġifieri wasalna fi żmien fejn qabel konna tkemm fuq nies imbeżżejn. Imma fej qabel siċċuridu kien jgħidu it-tliet partit forget it mhux forget issa sar iva min ħajkun it-tliet partit mala t-tliet partit ħa jsir, issa nkaddi l-mentalità li nibża ma niċċaqlaqx qed tinbidel u n-nies hemm barra għandhom bżonn jindunaw. Biex biddel l-affarijiet inti tkun, ma tistax tistenna xi ħadd ibiddilhom lok, mela importanti, il-messaġġ tal-programm huwa importanti li jintkom għandkom bżonn. Ma tibżawx, ma tiġux medda u tibżaw, ħallihom jgħidduk. Imma jint ħadd irbaħ dal-argument kollu, perswas. Ħa nibdew b'xi mistoqsijiet li ngħidejt jiena u sieħbi biex ikollna fuq dan il-programm. Imma taqblu li hawn biża' fil-pajjiż li jekk titkellem fuq xi ħaġa ħażina taqlaħħa inti jew xi ħadd relatat miegħek bħal tfal, aħwa, mara, ir-raġel jew nepotiet, jew oħrajn. Da żgur. Diġà rispondiena. Żgur kważi l-ħaġa diġà kważi rispondejta, però iva u kif naqblu għaliex hemm affarijiet li għaddejna minnhom aħna qatt irdu ngħaddu iktar naffiċċer għax iktar ma tesponi ruħek f'dal-pajjiż iktar taqla fuq rasek. U għaddejt minnhom jien personali li teddit li għax jiena żżardajt. Nikxef xi ħaġa li kienet forsi ta' sigurtà f'dal-pajjiż, jiena ġejt majjet id-deputa tal-pulizija u medded. Medded bil-familja, ġej inti m'għandekx familja, inti m'għandekx tfal. Ma mhux ma kienx ħares, ġest teddit, teddit polit bi speċi ta' isma. Ta' żardax tagħmel dal-affarijiet. Intom m'ilux applikajtu. Mal-electronic office. Biex issiru partit sa fejna fien. L-unika nies. Taħt il-liġi l-ġdida li applikajtu. Tfajtu l-istatut, prezentajna l-istatut. Għallukom, jivan aċċettaw, issa qed jgħidu li intom intom x'partit. Għaliex? Aħna nispjega lkom kif inhi l-każ. Jiġri dan aħna kif qed jgħid Ivan, jiġri meta aħna morna l-ċejdura, preżentajna l-Letter Office u preżentajna l-istatut, daw għaluna ċaru tont li bħalissa. Kieku kella s-reazzjoni, intom l-uniku partit illi għadkom prezentajtu l-applikazzjoni. L-uniku. Kollox kif suppost. Kollox kif suppost. Għaliex, tgħidu li l-partit l-oħra mhux diġà kienu hemm, iva hemm kienu, ma ħabba li ħarġet il-liġi ġdida, aħna konna l-uniku partit wara li ħarġet il-liġi li ppreżentajna d-dokumenti. X'ġara daw tagħna ittra ta' acknowledgement fejn qalulna li ġie aċċettat l-applikazzjoni imma tittgħaddim il-fażijiet. Fil-lonċ tagħna il-segretarju Sir Henry Battistino għal ċaru tont u hemm il-video online fuq YouTube u kullum kien illi dan l-istatut ġie ippreżentat l-uffiċċju elettorali u il-ġurnalist li kien preżenti, wieħed mill-li kien preżenti tal-PBS ta' derlu illi da' il-bniedem għal approvat. Meta huma għaliex din il-kelma. X'ġara? Ovvjament man li ħarġet l-aħbar ħażina, li ġiet rapportata ħażina, l-uffiċċju elettorali dirlu li hekk ieħor sarrija biex jiċċara l-punt li jisma' daw. Daw approvat xejn ta' da x'inhu x'inhu ma jgħidu daw mhux approvat dal-istatut. Aħna qatt m'għedna li kien approvat, aħna għedna li kien ippreżentat. Xi ħaġa li ħadd ieħor m'hemmx għalfejn qogħdu ndurhom għall-ewża il-famuż partit li qatt naqsna fuq x'isem, qatt nafu x'kuluru ta' Marlin. Għada qasam li tu da l-istatut, aħna l-istajnija, aħna prezentajnija, aħna l-esti. U t-jajdunna daw, ħarġu kważi fil-gazzetti, għajruna li dal-partit tagħna diġa jafu l-mux aċċettat. Allora, jekk mux teddi d-dan, nejtien.
Dinija teddida għal-demokrazija ta' dan il-pajjiż. Passiħor, passiħor, skont ir-regoli tagħhom, għalhekk qed tifhem so. Ekku. Laqas il-Partit Nazzjonista għall-Partit Laburista allura mhux qiegħed hemmhekk hux. Eżgur, leda, żgur. Jiġifieri huma lilhom jirrikonoxxuhom, intom tfajtu l-karti u ma jirrikonoxxukomx bħala parti. L-oħrajn, skont il-liġi ġdida, ma tefgħuhomx, imma dak jirrikonoxxuhom. Biex inkunu tekniċi, il-Kummissjoni Elettorali ma qaltinniex li aħna m'aħniex eċċettati dik xi ħaġa li ħarġuha l-midja. Il-Kummissjoni għalina sissa so far to date għadna hemmhekk. Aħna preżentajna l-istatut tagħna, l-istatut tagħna qed jiġi rivedut. Zammejna mal-regoli kollha li hemm fil-liġi l-ġdida, ġifieri ma nara l-ebda raġuni valida li dar istatut ma ġie ċċettat, imma dejjem aħna qegħdin f'dan il-pajjiż ngħixu taħt it-teddida. Għax inti qed tgħedda il-partijiet il-kbar. U ovvjament ma nafux sa jiġri. Fil-fatt, il-mistoqsija li kien imiss hija din il-biża' żdieda tibdew l-aħħar tnejn jew minn dejjem kienet hemm. Naħseb minn dejjem kienet hemm, fl-opinjoni tiegħi naħseb li minn dejjem kienet hemm, naħseb imma kien hemm eskalazzjoni. Jien ngħid li kien hemm eskalazzjoni reċenti minħabba li ż-żewġ partiti qabel għenieħen ieħdu fil-passat, hemm marru lura żmienijiet oħra żmienijiet ta' Mintof u ta' Għedi u ta' x'nafin. Dak iż-żmien il-partiti kienu. Kellhom ċertu timbru, kellhom ċertu kultura, kellhom ċertu ideoloġiji. Illum x'sar, illum il-Laburisti saru nazzjonisti iktar minn nazzjonisti, nazzjonisti saru soċjalisti iktar minn Labour Party, sajjet, illum qegħdin kulħadd fin-nofs għandna l-Marlin li ħarġet minn nazzjonisti marret mal-Laburisti, issa marret titkellem ma' Snajmin u tfaħru u issa tagħmel parti tagħha u għen ħajkun partit fin-nofs. Allura m'hemmx identità. Għal xin jiġri? Il-bniedem li għandu filosofija li u forsi huwa minnu nifsu soċjalist jew minnu nifsu nazzjonalist ma baqalux sens ta' identità. Ekku. Ma li ma partit sa' jintefada. Ekku. Għal xin jiġri? Dik hija raġuni nerġanajti illi fl-elezzjoni li kellna kien hemm moviment is-36,000 plus li swing min-naħa l-oħra kellna ma l-40,000 persuna li qelbu. Li kien ċaġa storika, għaliex ġra di, għax illum m'hemmx differenza kbira bejn ideoloġija xejn. Li huma liberalizmu biss. Allura xinu jiġri, skużani Ivan, li qed jiġri illi peress li qabel il-supporter biex ngħidu hekk tal-partit kienet jinżamm hemmhekk bl-ideoloġija, illum m'għadux. Mela llum qed inżommu hemm bit-teddid. Għanżit bieċoħra ma dakli għattek intina. Pers, konvint għall-axħar li inti samajt li swing kbira li saret. Għaliex, għax il-nis xebaw mill-biza ta' parti għal-banna għal-għara, rridu bidla, mill-abbus u mill-affarijiet li kien jagħmel parti tbieħ tagħhom. Issa l-lum il-ġurnata nemmen li ma sabux daħ li kien qed ifittxu, nemmen b'qalbi kollha li fl-elezzjoni li jmiss. Lo ħaġa iż-żewġ partit ħajġibu more or less l-istess. U t-tielet partit ħajkun li jagħmel id-differenza ta' min ħajgverna jew le, it-tielet partit vjabbli dejjem x'aqira nemmen ħakrem 5, 6, 7 partit iżgur fl-elezzjoni li ġejja. Jiġifieri din il-biċċa xogħol fir-realtà tbeżżaħhom u tbeżżaħhom fis-serjetà u tant qed jgħidu pereżempju isma' għodu attenti li jkun hemm it-tielet partit għax l-ekonomija tagħna. Ħatfalli nħabba t-tielet partit. Issa jekk hawn xi ħaġa redikola għall-aħħar li inti tgħid li t-tielet partit ħajkisser l-ekonomija. Meta ara l-abbuż li qed isir jew li mad-dinja kollha qed isemmu qed iħammġu isem Malta wara jekk dak il-ħmiġ fuq Malta u wiex jaffettwa l-ekonomija ta' Malta. Għax ħadd ma ħajinvesti f'pajjiż li qiegħed jgħid li programmu jieħek li rajt fuq tal-Australia għal isma il-korruzzjoni tad-dinja, il-korruzzjoni tad-dinja, tad-dinja ibbażata f'Panama, Mexico u Malta. Ġifi ikkaw xi ħadd li rid jinvesti fl-ekonomija tagħna. Żgur mhux se jiġi f'Malta dal-waqt. Mela min qed jagħmel ħsara lill-ekonomija ta' Malta? Aħna il-partit iż-żgħar jew il-partit il-kbar li għaddejn minn il-bawxa ta' kollha li tħammeġ qed tħamrilna wiċċna mad-dinja kollha. Jiena nemmen li fl-elezzjoni ġejja, iva, jekk
ma nibżawx nitċaqalqu jekk aħna li t-teddit ma nqumux u nġildulu. Nemmen kif qed qabel, l-ewwel fażi kienet li nbidlu l-mentalità, issa hemm il-mentalità bid-dinja għad tliet partit. Issa l-biża qed inqumu kontrija wkoll u t-teddit inqumu kontrija, hemm steppjatura oħra sal-elezzjoni li jmiss, imma dik għadna ma wasalniex liha. U jekk dawk it-tliet steppjatura noħduhom f'Malta, iva nemmen li fl-aħħar ħankissu dal-katini ta' dawn iż-żewġ bullies u jkun hemm it-tielet u r-raba' partit li għandna bżonn ħafna. Jalla. Fil-fatt, waħda mill-mistoqsijiet hija daqsxejn twila però impenjattiva. Hawn biża llum hawn min jibża bħal mumma dawk in-nisa li forsi qed jieħdu xi assistenza jew kif jgħidu huma relief. Illi sieqta ula, mhux waħda u tnejjin intaqam ħafna minnhom. Għax jgħidulhom illi jridu jħorġu jaħdmu, għax huma tajbin għax-xogħol, m'hemm skuża li jgħodu d-dar, illum għandhom skuża anke jekk għandhom it-tfal żgħar, illi jekk għandhom it-tfal żgħar hawn il-child care centers. U sejn qatalhom kollox. Allura din il-mara ħafna drabi ħad tiġi kostretta li titlaq taħdem. Ħafna drabi jekk ikollha xi ideali li ma tħobbx tħalli t-tfal jew it-trabi tagħha ma' nies barranin terġa' timpenja lill-omma jew lil xi ħabiba tagħha, u ovvjament din trid tiha xi ħaġa, għax dinha ma jistax ikun toqodlok sib it-tarbija jew it-tfal u tagħmilulek bi pjaċir intera għal xejn. Hemm il-biża fl-armata kif semmejtu qabel intom. Fl-armata minħabba kif isiru l-promotions? Il-promotions fil-li jint minn ċej, fil-li tela l-partit il-li għandu bżonnok u laħek the top of the brigade. Fil-ek inti nazjonalist, probabilment il-lum sa tibqa fejn int, imċappas fejn int, ġifiri ta' s-senti għajn inti siħbi, imwaħħalem jo jitla l-partit tijak jon kella insija. Il-pulizija kolla l-istess kelma li meta jkellmuk imdejqin bil-kondizjonijiet ta' xogħol. Tintaw magħhom intom ukoll. Sewa? Wieħed u għalieħor. Fil-Mater Day, staff li jmorru għax-xogħol imdejqin meta dawn imsieken qed jgħinu nies ammalati, qed jgħinu nies morda, qed jgħinu nies li forsi jkunu terminali se jmutu wara ftit. Dawn is-sitwazzjonijiet dawn huma n-negativiżmu tal-part tal-pajjiż fid-dinja li ġab dan il-gvern. Meta jaqgħod jgħajjar li jenna u anke il-Partit Nazzjonalista ħankun daqsxejn l-avukat tax-xitan tagħhom issa li aħna negattivi u forsi anke lilkom jgħidulkom li intom taraw ħażin biss għax u jgħidulkom razzisti lilkom. U kif? Però ma jippruvaw ilkom qatt l-istess ħin. Jgħidu ilkom, però ma jippruvaw ilkomx, ma jmorux il-level l-għawhom. Aħna l-iktar nix negattivi jgħu. Min hu l-vera negattiv? In-negattiv. Qed ngħidilek sur Prim Ministru minn hawn in-negattiv huwa il-moviment li krejajt int, dak huwa kollox vera negattiv, kollox iswed bħalma kien il-faxxiżmu ta' Benito Mussolini, faxxiżmu sfrenat taħt il-purtiera ta' parsi ta' progressivi liberali. Però in-nies mhumiex boloh, mhumiex sebqgħu jiblawha iċ-ċajta li tfajt, għax di ċajta. ċajta, qed naraw ħames snin aħna nitmexxew b'ċajta. Mela li konna seri u jkonna ministri li jista' jkun li għandhom affarijiet barra l-pajjiż fejn tiddeposita flejjes bar li jiġu min jaf minn fejn għall-inqas ma titolbux biex jirreżenja momentarjament sakemm tgħaddi u nipprovaw li kollox kien vera sew fejn hu dal-famuż audit. Mela l-audit xi moħba, xi ħaġa tas-sigreti, mela qed imma l-Illuminati jiġifieri aħna. Daw pasta żgħati dawn in-negattiviżmu, tisma' l-Prim Ministru iwa, se ngħid minn huma l-għodis mhux għalissa, mela aħna tilabunoli. Mela hemmx taħbi. Mela awditur ma awditur tgħid tisma' minnu, ħalli n-nies jgħidu, ta' awditur serju. Qed turu lid-dinja li m'aħniex serji. Qed nagħtu eżempju lid-dinja li m'aħniex serji. Jina qabel miegħek qed għandna nerġa' nsostni fuq il-punt tal-accountability li fuq kollox li hija xi ħaġa li qed biha Joseph Muscat qabel l-elezzjoni. L-accountability xi tfisser illi wieħed jinżamm responsabbli għall-għemel tiegħu u għal kull ħaġa li jagħmel. Qiegħda ssir ġo dan il-pajjiż. Qegħdin naraw accountable il-Ministru u l-konsulent tal-Prim Ministru illi ġabuna f'din is-sitwazzjoni, qegħdin accountable daw aħsara li ħajsir il-pajis. L-oppozizjoni minna ħataħħom illi għet ummu u jajtu bil-li umma id-dew minn daf, insew daw t-ftit s-ninilu ċamlu, sallum kiena fil-gazzetta tal-kas ta' ex-ministru nazjonalista bi 3.2 miljoni
ġokon Zvizzeru, minnu accountable dal-affarijiet kollha. U fuq kollox l-accountability mhijiex il-frodi biss. Hemm affarijiet oħra. Bħalma kien hemm il-każ ta' dak il-programm ta' 30 miljun, minnu accountable għall-infieq tiegħu. Kif qed inti lanqas sistema ta' bank ma tiswa dak il-flus, minnu accountable li nofqu 30 miljun fuq is-sistema. U inti taf għax inti tekniku bħali. Meta qalu li dak il-programm jiswa 30 miljon. Aspi, inti xogħlek flajt. Eżatt, eżatt. Jiena xogħli flajt jiena. Tagħmel miljon dik dak għandek nipprezzah jien program bħal dak massimu ta' 5,000 euro. Jiġifieri 30 miljun naħux. Ejja insult insult li tgħid infaqna 30 miljon fiha. Jekk kumen għaxina dejjem skont għalonna ġi jekk hawn xi ħadd li qed jgħid isma' mhux vera. Sissa qed jgħidulna jiswa tlek. Biex nixtruħ, għax bitaf, b'għajt 20% mill-dak tiegħu, għandek 6 miljun fis-sena, 6 miljun fis-sena, biex dak il-programm jinżamm, jaħdem kif suppost. Allura possibbli ta' programm jiswa daqshekk. Jgħidlek tittimla din il-kaxxa ta' u inti tħalli avvojta ma tgħidlu okej, ma jafżakx li ħallejt avvojta. U mbagħad hemm affarijiet illi hum iktar serji minn dal-programm li jekk inti tlajt figver. Mexxejt il-pajjiż għal tant snin. Il-laboristi na tlet snin issa forsi wieħed jista' jiġġudika. Imma kemm son ġitkaw iktar 25 sena. Illi jekk inti tlajt bħala partit u llum qed tajjeb bil-korruzzjoni x'naf jien. Ninsew għal moment il-korruzzjoni li saret ukoll għax nafu li saret. Forsi m'għandix il-provi, imma nafu li saret. Imma l-fatt li inti tlajt sibt kaxxa ta' Malta mimlija, sibt pajjiż. Mifquħ bil-liri u ġibt is-sitwazzjoni bil-deficit rekord tajjeb ta' kif ħallejt. Ta' il-miljoni kollha deficit wara li nżilt minn hemm dak mhux ukoll huwa responsabilità. Min se jerfa' responsabilità dal-affarijiet. Jiena ngħid illi l-politiċi tagħna illum they are taking us for a ride. Daw jidrilhom illi huma l-esperti huma jafu kollox, huma jafu kif għandhom imexxu, huma jafu fil-finanzi, aħna għax aħna ġejjin forsi mhux minn il-moviment tagħna ma ħriġniex minn Harvard, allura aħna l-ignoranti u m'għandix opinjoni u għandna noqogħdu fil-kantu li jara noqogħdu kwieti. U jekk titnifes, taqla fuq ras. Eżatt. Ħan semmi xi ħaġa malajk ma jimpurtax. Again, waħda mill-affarijiet li dar sitni ħafna. Urewni dokument li tqassam man-nies taċ-ċivil kollu, le, mal-ħaddiema tal-gvern. Fej qalulhom, isma'. Min għandu Facebook, min għandu ek. Ma jistax. Ma jistax. Ikollu opinjoni politika. Mela jiena għax jiena tagħna l-koll. Mussen semmi l-dak, nista' nikteb l-irrid u nakkuża l-irrid u għandu dritt għal politika opinjoni. U inti civil worker ma jistax. Ma tistax ikollok. Mela f'pajjiż fid-dinja kollha li tgħidlu persuna int m'għandekx dritt tesprimi twemmin politiku dik ħaġa. Meta nispjegaw dal-affarijiet barra minn Malti, x'int għandek dritt tgħid jiena fekk nemmen u dak huwa dritt fundamentali imma l-gvern tagħna ikun min ikun. Lilek jgħidlek ma tistax dak breach of human rights mlikra. Hawnhekk qed ngħidu issa l-biża u t-teddid. Fil-fatt fil-programm tal-lejla kellna każ kien hemm wieħed tal-Partit Nazzjonalista li aċċetta li jiġi huma li kien jaf is-suġġett x'inhu, għalis ma jien ma nistax titkellem fuq das-suġġett, mela dak mhux mażra ma ħalqu għamiltlu. U ngħid jiena Ivan illi l-Partit Nazzjonalista l jbierek il-dalbidem biss għandu li kser ta' jaħdem tad-dipartiment. M'hemm ħadd iktar spokesman. Dik oħra, imma da għax issa mingħajr ma tippunta subgħaj, dal-persuna ħareċ għal-politika. Imma ma jistax jitkellem fuq suġġett li jafu stess, qed hemmhekk fil-dipartimentu stess. Mela kont kellem xi min jista' jgħid. Dan il-punt tiegħi. Allora kif spiċċajna f'dal pajjiż? Medda u mbeżża li nitkellmu ngħidu le, danu tajjeb u danu ħażin ikun min ikun li jagħmlu. Jiena naħseb li dil-bidla għandna bżonn nagħmluha dil-bidla hija f'moħħna. Ma nibżawx nitkellmu u bħalma ħataraw fil-ġibat li ġejjin, in-nies ħa jitkellmu
jekk intkom għandkom stejjer minn tagħkom li tixtiequ tiġu għaw u tgħidu fuqhom daw l-affarijiet u dal-persuna ħajtkellem ħafna iktar il-quddiem fuq naċċertakom ħajtkellem ħafna ħafna iktar fuq tas-suġġett. Tibżawx dan il-programm huwa tagħkom għax jekk intom intom setqu biex tirranġaw l-affarijiet, l-affarijiet ħajtqgħu kif l-istess. Narawkom fit-tielet parti.